Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija kompla bis-sensiela ta' żjarat f'postijiet tax-xogħol bħala parti mill-attivitajiet li jfakru jum il-ħaddiem. Is-sibt Adrian Delija żar il-Lukanda Excelsior fil-Furjana fejn hemmhekk dar iż-żoni fejn isir ix-xogħol minn wara l-kwinti li hu essenzjali biex ikun provdut is-servizz lit-turisti kif ukoll il-Maltin. Adrian Delija ntlaqa mill-General Manager tal-Lukanda Norbert Grishti u flimkien mal-management tal-Lukanda dar il-Kċejjen, il-Londri kif ukoll il-kantin tal-ħaddiema. Fejn il-pranzu l-Lukanda tipprovdi mal-200 ikla lill-impjegati tagħha. Adrian Delija faħħar il-ħidma tal-management u l-istaff fejn bot mill-lajn isir ħafna xogħol biex jittella l-prodott finali. Kont impressjonat ħafna mhux biss b'dak li huwa l-prodott finali, imma wkoll b'dak li jiġu wara l-kwinti letteralment għax il-mawra tagħna llum rader milli ma naraw il-kmamar u naraw dik il-parti li tidher morna fil-parti ta' wara. Allura fejn isir ix-xogħol, il-qalba, il-fabrika li teżisti wara Lukanda. U allura fej jisir it-tisjir, fej jisir it-tindif, fej jinħaslu l-ħwejjeġ u l-mijiet ta' ħaddiema li kuljum ikunu qed jaħdmu biex jaqalgħu huma u jgħixu huma imma biex jagħtu servizz fis-settur tat-turiżmu li huwa wieħed mill-pilastri tal-ekonomija tagħna imma li rridu ntuh iktar priorità għax nemmnu li l-kwalità fit-turiżmu baqalna ħafna x'namlu dwarha. Min-naħa tiegħu il-General Manager Norbert Grishti irringrazzja lill-kap tal-Partit Nazzjonalista għażjara u qal li l-Lukanda Excelsior ilha taħdem għal dawn l-aħħar 12 sena u kisbet reputazzjoni li tospita fost oħrajn stilel u personalitajiet ta' fama mondjali. Adrian Delija kien akkumpanjat mill-Viċi Kap għal ħidma fil-partit u kelliem għat-Turiżmu Robert Arrigo u l-kandidati għall-elezzjoni tal-Parlament Ewropew Rosalind Borch Knight u Michael Briguglio.